Nhar l-Erbgħa tħabbar li x-xogħol fil-Parlament il-ġdid waqa' lura, tant li l-Parlament mhux se jiltaqa' hemm għalissa kif mistenni u fl-istess ħin il-Gvern impona multi fuq il-kuntrattur. Ġejna fis-sit li fih qed jinbena l-Parlament il-ġdid biex insegwu l-andament tax-xogħol u nitkellmu maċ-Chairman tal-Korporazzjoni għar-Riġenerazzjoni tal-Port il-Kbir, Stefan Zrinzo Azzoppardi. Zrinzo Azzoppardi qalilna li fi proġetti bħal dan b'mod kontinwu jkun hemm lista ta' affarijiet li għandhom isiru minn jum għal ieħor jew minn ġimgħa l-oħra. Sostna li l-kuntrattur kien ta' ċertu assigurazzjonijiet, imma f'punt minnhom ġie notat li r-ritmu ma kienx dak meħtieġ. Kif nistgħu naraw partijiet minn din il-binja huma prattikament lesti, filwaqt li oħrajn għadhom kemm xejn lura. Zrinzo Azzoppardi żied jgħid li l-Korporazzjoni għar-Riġenerazzjoni tal-Port il-Kbir hija kontinwament preżenti f'dan il-proġett u flimkien mal-Gvern qed jaħdmu id fit mal-kuntrattur biex ix-xogħol jitlesta mill-iktar fis possibbli. Aħna ovvjament qegħdin f'diskussjoni kontinwa biex issa nfasslu triq il-qudiem ħalli naraw dal-proġett ikun lest mill-aktar fis possibbli. Qegħdin nistennew reazzjoni min-naħa tal-kuntratturi biex naraw x'proċeduri se jieħdu biex iż-żmien l-intilef jintlaħaq, però ovvjament aħna kif diġà ħabbar il-Gvern qegħdin nimponu dak li huma drittijiet tal-Gvern dak li rigwarda multi meta kuntrattur ma jasalx għal dak li jkun wieħed fejn se jasal. Peress li qed jistennew ir-reazzjonijiet tal-kuntrattur, Zrinzo Azzoppardi qalilna li għaldaqstant għadu kmieni wisq biex tingħata data ta' meta se jkun lest il-proġett. Minkejja dan tenna li l-Gvern flimkien mal-Korporazzjoni huma kommessi li dan il-proġett jitlesta skont l-istandards miftema u fl-iqsar żmien possibbli. Din il-kwistjoni kienet diskussa fil-Kumitat tax-Xogħol tal-Kamra l-4 filgħaxija u l-ħamis filgħodu il-Ministru tal-Infrastruttura Joe Mizzi għadda rapport dettaljat lill-Kumitat. Ir-rapport għadda lill-membri tal-Kumitat tax-Xogħol tal-Kamra biex janalizzawh qabel il-kwistjoni tkompli tkun diskussa fit-13 Ottubru.